Wara ħafna stennija kienu ppubblikati il-linji gwida għal ftuħ mill-ġdid tal-kindergarten. Linji gwida li ma joffru ebda serħan il-moħħ lil ammont kbir ta' ġenituri li jinsabu mħassba ferm dwar is-sigurtà ta' wliedhom. Fost dawn il-linji gwida hemm imniżżel li kull klassi tal-Kinder 1 ma jistax ikollha aktar minn 15 il-tifel u tifla, filwaqt li tal-Kinder 2 ma jistax ikunu iktar minn 19. Apparti dan f'kull klassi trid tinżamm id-distanza ta' 1.5 metri bejn mejda u oħra. Ħafna jinsabu mħasba wkoll dwar kemm l-iskejjel għandhom spazju biżżejjed biex tinżamm din id-distanza bejn student u ieħor. Bħala parti minn dawn il-linji gwida ġodda tħabbar li t-tfal mhux se jitħallew jieħdu affarijiet mhux essenzjali bħal ġugarelli, filwaqt li l-ġenituri mhux se jitħallew jidħlu fl-iskejjel. Tħabbar ukoll li mhux se jkun hemm outings ta' tfal u se jitwaqfu wkoll avvenimenti bħal open days u concerts. Punt ieħor jisħaq li l-ġugarelli u l-uċuħ kollha tal-imwejjed għandhom ikunu imnatfa kull darba li jintużaw. Bit-toilets u changing rooms iridu jiġu mnatfa minn tal-inqas 3 darbit kuljum. Tfal li għandhom il fuq minn 3 snin iridu jilbsu maskra protettiva kull darba li joħorġu mill-klassi tagħhom, kif ukoll fuq it-trasport tal-iskola, iżda mhux neċessarju li din tintlibes fil-klassi. Min-naħa l-oħra l-edukaturi jridu jilbsu il-maskra il-ħin kollu. U essenzjali wkoll li fil-klassijiet ikun hemm ventilazzjoni tajba bit-twieqi għandhom jinżammu miftuħa matul il-ġurnata kollha. F'każ li tintuża l-arja kundizzjonata dawn għandhom jiġu imnatfa sew u jintużaw skont il-linji gwida tas-saħħa pubblika. Kull skola se jkollha persuna inkarigata li se tieħu ħsieb li jkunu osservati l-miżuri kollha ta' mitigazzjoni skont il-linji gwida imħabbra mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika.